Pjazza Tritoni u daħla tal-kapitali Maltija ingħataw libsa ġdida u differenti għal żmien il-miliet, kif ingħata bidu għal villaġġ tal-miliet Fairyland, l-istess villaġġ tal-miliet li ġie intrema f'Hyde Park f'Londra. B'diversi attrazzjonijiet bħal karusell, rink għal ice skating u Ferris wheel hemm garanzija li kulħadd se jsib xi ħaġa x'jagħmel minn tfal sa adulti u anzjani. Minn barra dawn l-attrazzjonijiet hemm bosta bankarelli armati, b'ħafna ikel u xorb li żgur jissodisfa t-toma ta' kulħadd. Waqt il-ftuħ ta' dan il-villaġġ tal-miliet, iċ-ċermen tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gavin Gulija qal kif dan il-villaġġ ġie f'pajjiżna wara ħidma intensiva mill-istess awtorità. Qal li dan il-villaġġ tal-miliet, flimkien ma' attivitajiet oħra li jsiru tul is-sena f'pajjiżna, qed jagħmlu lil Malta destinazzjoni ta' divertiment. Żied kif l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu qiegħda taħdem biex tkompli tindirizza l-problema tal-istaġjonalità. B'dan il-mod qegħdin jinnexxielna nbigħu t-turiżmu tul is-sena kollha permezz tal-events u permezz anki tal-kultura, tal-istorja tagħna, u allura t-tip ta' turist li jiġi fis-sajf huwa differenti mit-tip ta' turist li jiġi fix-xitwa li jkun irid jiskopri attrazzjonijiet differenti. Il-villaġġ tal-miliet Fairyland fil-Belt Valletta se jibqa' miftuħ sal-5 ta' Jannar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.